Il-Kummissjoni Venezia tat raġun lill-Gvern Malti u saħqet li l-abbozz li emenda l-Kostituzzjoni, ġifieri abbozz numru 166 u l-abbozz li emenda l-att tal-interpretazzjoni abbozz numru 198 ma jmorrux kontra d-drittijiet fundamentali tal-bniedem. Din il-liġi li qed jipproponi l-Gvern se twassal biex il-multi jinħarġu minn uffiċjali jew awtoritajiet hekk kif dan s'issa jista' jsir biss mill-qorti. Dan ir-rapport ħareġ wara li l-Gvern talab parir lill-Kummissjoni Venezia f'April li għadda, hekk kif il-Gvern qal li se jagħmel l-almu tiegħu sabiex ikun hemm tisħiħ tas-saltna tad-dritt. L-opinjoni tal-Kummissjoni Venezia tikkonferma l-pożizzjoni tal-Gvern Malti li emenda kostituzzjonali sabiex l-awtoritajiet pubbliċi jingħataw aktar poteri mingħajr l-ebda preġudizzju li d-dritt ta' smigħ xieraq għandha ssir permezz tal-emendi fil-Kostituzzjoni ta' Malta, partikolarment l-artikolu 39. Dan ir-rapport mill-Kunsill tal-Ewropa irrimarka li fġieħ is-sovranità tal-pajjiż huwa fidej l-awtoritajiet Maltin li jresqu l-liġijiet u li jilleġisla l-Parlament tal-pajjiż. Il-Kummissjoni Venezia saħqet ukoll li kull min għandu maġġoranza parlamentari għandu jippromovi d-dialogu u l-kunsens. Fl-opinjoni tagħha il-Kummissjoni Venezia tirrikonoxxi wkoll li l-poter tal-imblukkar tal-minoranza għandu jkun użat b'attenzjoni u mfassal speċifikament għal kuntest kostituzzjonali u l-politika nazzjonali. Brabta ma' din il-fema, il-Ministru għall-Ġustizzja, l-Ugwaljanza u l-Governanza, Edward Zammit-Lewis, stqarr li huwa jinsab sodisfatt bix-xogħol tal-Gvern wara li hu talab għal dialogu mal-Kummissjoni Venezia fuq din il-kwistjoni. Saħaq li huwa ferm importanti li nkomplu naħdmu favur sistema tal-ġustizzja aktar effiċjenti u aċċessibbli. Tana raġun li bl-emenda li konna se nagħmlu fil-Kostituzzjoni konna se nżommu minnaħa niggarantixxu smigħ xieraq liċ-ċittadin, però li l-awtoritajiet tagħna jaħdmu u jkunu effettivi kontra l-ħasil tal-flus, kontra l-kriminalità organizzata. Issa nistenna li billi hemm bżonn 2/3 biex tiġi emendata il-Kostituzzjoni, l-Oppożizzjoni tkun responsabbli, tpoġġi bil-qiegħda u tagħtina l-appoġġ biex dal-abbozz jgħaddi ħalli f'Malta tibqa' msemmija bħala ġurisdizzjoni serja u nġibu iktar xogħol u investiment serju lejn pajjiżna.